Miċħuda t-talba tad-Deputat Nazzjonalista l-Professur Albert Fenek għal mandat ta' inibizzjoni fil-konfront tal-Ministru tas-Saħħa. Il-mandat ġie ppreżentat biex il-Ministeru tas-Saħħa jieqaf milli jissepara d-Dipartiment tas-Servizzi Kardjaċi f'żewġ dipartimenti. Il-qorti ċaħdet it-talba tal-Professur Fenek minħabba in-nuqqas tal-elementi li tistipola il-liġi biex joħroġ il-mandat ta' inibizzjoni. Biex jinħareġ il-mandat mitlub, il-Professur Fenek kellu juri li ser jinkisru l-jeddijiet tiegħu, iżda fir-rikors il-Professur allega ksur tal-jeddijiet tal-pazjenti. Fil-fatt il-Professur Fenek ma semma ebda ksur ta' jedd tiegħu u talab lill-qorti biex tqis id-deċiżjoni li jrid jieħu l-Gvern Malti. Il-Qorti Ċivili preseduta mill-imħallef Ġiar Mikallef fisret kif l-iskrutinju tal-politika u tal-aġir tal-Ministri isir fil-Parlament. Il-Qrati tal-Ġustizzja jiddeċidu biss dwar il-legalità ta' dak li jagħmlu il-Ministri. Il-qorti sostniet li l-Professur Fenek ma weriex li b'din id-deċiżjoni il-Ministru kien ser jikser xi liġi u qalet li għall-kuntrarju jidher li d-deċiżjoni tal-Ministru tas-Saħħa taqa' fil-limiti tas-setat tiegħu taħt il-liġi tas-Saħħa Pubblika. Il-Ministeru tas-Saħħa qal li d-deċiżjoni li d-Dipartiment tas-Servizzi Kardjaċi jinqasam f'żewġ dipartimenti kienet waħda għaqlija għaliex il-kirurġija u l-mediċina huma kunċetti differenti fil-kamp mediku.